tista' tispjegalna x'inhu it-tagħlim tal-Knisja fuq għal din l-okkażjoni? Kif għandu jaġixxi n-Nisrani f'okkażjonijiet bħal dawn, speċjalment fejn jidħlu l-ulied? Kif tafu il-Halloween hija ċelebrazzjoni li llum ukoll biex ngħidu hekk qiegħda tieħu ċerta popolarità anke fostna l-Maltin, ċelebrazzjoni li ssir propju fi żmien meta l-Knisja Kattolika tiċċelebra l-festa tal-Qaddisin kollha u tal-mejtin kollha l-ewwel ta' Novembru u t-tieni ta' Novembru. U propju bħala feles f'dawna l-okkażjonijiet ġiet inventata il-festa tal-Halloween. Festa kompletament pagana. Pagana il-għalix fil-realtà ma għandax taqsam xejn mar-reliġjon, mhux biss ma għandax taqsam xejn mar-reliġjon imma kważi modija ta' żmien ta' dak li l-Knisja qiegħda tiċċelebra. F'waqt li l-Knisja qiegħda tiċċelebra il-festa tal-Qaddisin kollha u il-festa ħansejħula hekk tal-mejtin, propju il-ċelebrazzjoni tal-Halloween din ċelebrazzjoni pagana twaqqa' ċajt lil-mejtin u difatti insibu partita skeletri u t-shirts bl-skeletri u maskri bl-skeletri tajjeb u isħaħar. Partita sħaħar illi kulħadd jilbes ta' saħħar jew inkella ta' saħħara nippruvaw imbeżżaw lin-nies naturalment bħala jokes u ċelebrazzjoni ta' din l-għamla. Naturalment dawna iċ-ċelebrazzjonijiet illi ħadu bdew b'mod speċjali ħafna ġol-Amerika u l-Ġermanja u imbagħad naturalment xtardu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet huma ċelebrazzjonijiet illi aħna għandna nevitawhom. U l-Knisja tkellmet kemm il-darba meta qed ngħidu Knisja, m'għandniex qegħdin ngħidu l-Vatikan ħankunu ċari, imma ħafna kardinali, ħafna isfijiet, ħafna konferenzi anke ta' isfijiet illi tkellmu kontra iċ-ċelebrazzjoni tal-Halloween. Għaliex? Il-għaliex hija degradazzjoni tal-festa tal-Qaddisin kollha u tal-mejtin kollha. Hija degradazzjoni illi naturalment kultant aħna ma nindunawx. Illa lix difatti jiena ngħidha u ngħidha b'dispjaċir anke f'ċerti skejjel tal-Knisja jiġu organizzati dawn iċ-ċelebrazzjoni tal-Halloween u l-organizzaturi jgħidu li kemm hemm ħażin fihom mhix kwistjoni ta' divertiment nistgħu insibu modi oħra ta' kif nagħmluh, imma naturalment ma naqduhx kif fir-realtà qiegħed jiġi jsir ma' dawn il-festi tal-Knisja. U illi aħna nagħtu kultura tal-okkult u kultura tal-mewt li t-tfal tagħna ma naħsibx hija xi ħaġa edukattiva, ma naħsibx hija xi ħaġa pedagogika, jekk aħna ma rridux inħarsu lejha mill-aspett reliġjuż, imma anke mill-aspett edukattiv u mill-aspett pedagogiku, ma nafx kif nistgħu ngħidu li din hija xi ħaġa li qiegħda tedukhom lit-tfal, imma pjuttost hija xi ħaġa li qiegħda twarġab ġo fihom kultura li hija kompletament kultura mhux biss antikristjana, imma hija wkoll kultura anti-umana. Jiġifieri jiena jidhirli li dawna iċ-ċelebrazzjonijiet m'għandhomx jisiru. Illum speċjalment fil-Ġermanja imma anke fl-Italja qegħdin jisiru fil-parroċċi ċerti ċelebrazzjonijiet, per eżempju fiċ-ċelebrazzjoni tal-Qaddisin kollha jlibsu tfal bl-ilbis ta' diversi qaddisin, Santa Rita u Sant'Antnin u San Franġisk u Mater Teresa u l-Papa Ġwan 23 u hekk jagħmlu dawn l-isfilati ta'
tfal libsin diversi qaddisin, diversi ilbiet tal-qaddisin. Orrajt jista' jkun xi ħaġa li wieħed jaqbel magħha ma jaqbilx magħha, però ċertament hawnhekk għandek xi ħaġa li hija iżjed edukattiva u iżjed pedagogika milli għandek il-festa tal-Halloween. Fis-snin ilu il-Kommissjoni Dioċedana tal-Okkult u s-Satanizmu kienet ħarġet stqarrija ċara dwar il-perikla ħansejħulu hekk tal-Halloween u dwar illi din iċ-ċelebrazzjoni m'għandix issir mhux biss fis-sem il-Knisja imma m'għandha issir imkien. Konna ħriġna din l-isqarrija illi pratikament għadha tot anke għallum. Mela din hija naturalment rigward il-festa jew aħjar iċ-ċelebrazzjoni tal-Halloween li dal-waqt nibdew jisiru l-preparamenti għal-ċelebrazzjoni tagħha u wieħed irid joqgħod ħafna attent mill-effetti anke negattivi ta' dina iċ-ċelebrazzjoni.